Dejjem arafna li l-aqwa riżors f'pajjiżna huwa dak uman. Illum il-ġurnata qed naraw li l-istrateġija li adottajna qed tħalli l-frott mixtieq. Strateġija li tiġbed l-investiment u toħloq ix-xogħol. Hekk qal il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona meta l-ġimgħa wara nofsinhar tar-reazzjoni tiegħu għall-istatistika tal-Eurostat dwar il-qatt. Ir-rapporti li joħorġu mill-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali bħal Fitch, bħal Standard & Poor's u Moody's, kif ukoll l-Eurostat u l-Kummissjoni Ewropea, ripetutament din jgħidulna li t-tkabbir ekonomiku reali f'dan il-pajjiż huwa attribwit għall-investiment dirett barrani li dieħel fil-pajjiż b'mod u b'ritmu maġġel ħafna kif ukoll għal dak li qed jikkonsma domestikament fil-pajjiż il-resident Malti. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna tkellem kif finanzi fis-sod għandhom bżonn ekonomija li taħdem fejn in-nies ikunu fix-xogħol bħala xprun tal-ekonomija. Illum stess ħarġu l-aħbarijiet tal-ewwel 6 xhur illi fejn id-deficit waqa' iktar mis-sena ta' qabel, fl-istess ħin mingħajr ma nitraskuraw l-ekonomija, ġifieri mhux qegħdin nagħmluha b'mod ta' nikkonsolidaw dak li jgħidulu b'mod ta' austerità, imma qed inħallu l-ekonomija tikber u tikkrea xogħol. U dan qed jirrifletti fil-fatt fil-rata daqshekk baxxa ta' qatt. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo spjega kif l-istatistika qed turi li n-nies fis-settur pubbliku naqsu meta kkumparat mal-passat. Skont Bartolo, dan juri li tkabbir ekonomiku huwa xprunat mill-privat li qed joħloq l-impjieg. Impjieg li kienu ukoll mejjun mill-Gvern permezz ta' diversi skemi li jaqtaw l-abbuż u jippremjaw il-bżulija. Skemi li permezz tagħhom ħarġu ħafna nisa jaħdmu, iżda mhux biss. Imma li hu tajjeb u li żdiedu ħafna nies li qabel ma kienux qed joħorġu jaħdmu, dawk li kien ilhom aktar minn sena jirreġistraw. Dawk li huma ta' età bejn 35 u 50 u ma kienux isibu x-xogħol. Iż-żgħażagħ għandna l-inqas rata ta' qatt fiż-żgħażagħ. Imma mbagħad irdna nieħdu miżuri wkoll li importanti li dawk li qed ifittxu x-xogħol tassew iridu jaħdmu. Jekk għandhom bżonn xi assistenza soċjali, jekk għandhom bżonn għajnuna, jingħataw. Dan kollu juri li dan il-pass ta' ġgant il-qudiem ma sarx b'kombinazzjoni jew b'sorpriża, iżda baqal u impenn.